Festa Ġenerosità, avveniment ta' kull ewwel jum tas-sena biex jinġabru fondi għad-Dar tal-Providenza li trid mal-4 miljun euro fis-sena sabiex topera. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza, Patri Martin Mikallef, kellimna dwar il-bżonnijiet ta' din id-dar li tipprovdi għajnuna għal persuni b'diżabilità. Kważi għandna bżonn mal-ftit il-fuq minn 100 euro għal kull resident kull jum. U allura l-għajnuna tal-poplu Malti f'din l-okkażjoni tal-Festa ta' Ġenerosità hija apprezzata illa biex ngħidu hekk nibdew is-sena b'kuraġġ biex inkomplu din il-ħidma tant importanti li nagħmlu biex il-persuni b'diżabilità jkollhom ambjent li jixirqilhom. Matul il-maratona spikka l-ammont ta' volontira li ddeċidew li jqattaw jum l-ewwel tas-sena il-bogħod mill-familji tagħhom. Tgħid pereżempju ħadd tiġi tgħin ftit u minn dak konna tanġranet għalina billi nqattu ftit ħin hawnhekk. Is-servi tajjeb għal kulħadd. Anka lina inti tieħu mhux tagħti tieħu inti. Din hija l-5 sena li ġejt kull sena li ġew. I look forward għaliha. Nagħmel ħinijiet mhix 11 le għax dak il-ħinijiet li se qegħdin jieklu meta nkun hawn nies. Dover li għandi niġi daqqa għand minnu qasdak minna, fortunat minna. Li kieku ma jkunx għall-ammont kbir ta' volontira li jagħtu s-sem tagħhom, din id-dar tkun teħtieġ iżjed finanzi. Waħda bis-sorijiet li qegħdin hawnhekk, qegħdin 4 sorijiet naħdmu hawn volontarjament u kull volontarjat jgħin ġo din id-dar. Uħud mill-fondi miġbura s-sena l-oħra marru għal żewġ proġetti f'din id-dar u li l-pubbliku jista' jara. Ukoll il-poplu Malti li jiġi iżur anke xi proġetti li għamilna bħal pixxina terapewtika u rinnovament tas-sala mod speċjali u affarijiet oħra li għamilna wkoll matul din is-sena. Il-Gvern ukoll wera l-apprezzament tiegħu għal ħidma imprezzabbli li twettaq din id-dar. Fil-maratona stess, il-Ministru Chris Cardona offra s-somma ta' 25,000 euro mill-Good Causes Fund biex jingħati iżjed appoġġ lil din l-entità li tagħmel tanġid fis-soċjetà tagħna.